miet il-kompożitur Malti Semi Gallia. Semi Gallia li jiġi r-raġel ta' Dorin Gallia miet fl-età ta' 86 sena. Pjanista u mill-Florjana, Semi Gallia tallem il-mużika fil-Konservatorju Mużikali ta' Santa Ċeċilja f'Ruma. Fl-1993 Gallia kien l-ewwel kompożitur li kiteb musical Malti għat-tfal bl-isem ta' Il-Ħanud tal-Ġugarelli. Huwa kiteb il-kanzunetta ta' Renato li bija pparteċipa fil-Eurovision Song Contest fl-1975 bl-isem ta' Singing This Song. It-tliet uliedu Dominic Gallia, Benedict Gallia u Manolito Gallia huma wkoll imrawmin fil-mużika. F'1 Tribute l-istazzjon 1 kien irrikonoxxa l-kontribut mużikali li tal-kompożitur Semi Gallia li dejjem kien magħruf għall-umiltà u l-ftit kliem tiegħu. Fuq kollox dejjem kien jos l-imħabba li kellu lejn Martu. Nirgwal għal-mara tiegħi jiżommu. Dorin. Niddedika. Grazie.